KfW Apex Bank, wieħed mill-banek imsieħba fis-self lill Electrogas għal proġett tal-Power Station tal-gass, huwa bank ta' żvilupp. Imwaqqaf fl-1948 biex jgħin fl-iżvilupp mill-ġdid wara l-gwerra, KfW Apex Bank għandu 80% tal-isħma tiegħu proprjetà tar-Repubblika Federali Ġermaniża u 20% tal-istat individwali Ġermaniżi. U llum jaħdem bilan li jagħti appoġġ finanzjarju biex tissaħħaħ l-ekonomija Ġermaniża, Ewropea u lilin. Il-missjoni tal-grupp KfW kif wieħed jista' jara fis-sit uffiċjali tagħhom hija proprju li tappoġġja l-bidla u tħeġġeġ ideat innovattivi. Kif diġà tħabbar fost dawn il-proġetti li KfW Apex daħlet biex tgħin b'finanzjament hemm il-Power Station tal-Electrogas li x-xogħol fiha mhix ġmielu. B'hekk filwaqt li l-kap nazzjonalista Simon Busuttil jibqa' jipprova jqajjem dubji dwar l-iżvilupp ta' din il-Power Station, Bank ta' Żvilupp Ġermaniż ta' 67 sena esperjenza qed jagħti l-appoġġ tiegħu. Pajjiżna wkoll qed jaħdem biex ikollu bank ta' żvilupp li għalkemm jitwaqqaf finanzjament pubbliku jagħti appoġġ ukoll lis-settur privat. Proposta lil kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil l-ewwel ikkuppja mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista u issa qed imur kontrija billi jikkritika l-garanzija tal-Gvern biex isir żvilupp meħtieġ għall provvista tal-enerġija f'pajjiżna.